Waqt il-programm Ekstra ta' nhar it-tnejn li għadda, il-Prim Ministru Robert Abela fisser kif l-establishment tal-Partit Nazzjonalista impona deċiżjoni fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech wara li dan mar għand l-istess establishment bin-nomina tal-Gvern għal kariga ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Min-naħa tiegħu l-establishment wera lil Bernard Grech minn fil-fatt imexxi l-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru reġa' spjega l-fatti ta' kif inizjalment il-kap nazzjonalista wera qbil dwar in-nomina tal-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi bħala kummissarju għall-Standards, iżda mbagħad Grech ġimġiel imur lura minn kliemu. Dr. Abela nnota li l-kap tal-Oppożizzjoni baqa' ma tax raġuni għaliex huwa kontra n-nomina tal-eks Prim Imħallef Azzopardi għall kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Bernard Grech sallum il-ġurnata ninnota ħaġa waħda biss, illi fuq l-eks Prim Imħallef Joseph Azzopardi ma ressaqx imqar raġuni waħda li hija waħda għala m'għandux ikunu fil-kariga. U ma jistax iressaq dik ir-raġuni għaliex għal darba darbtejn miegħi qabel illi għandu jkun l-eks Prim Imħallef fil-kariga ta' Standards Commissioner u l-eks imħallef Joseph Mekin fil-kariga ta' Ombudsman. Fil-programma Xavier Balzan fuq ix-xandir nazzjonali, il-Prim Ministru fisser il-pass li jmiss quddiem aġir kapriċċuż tal-kap tal-Oppożizzjoni billi jidħol dak magħruf bħala anti-deadlock mechanism. B'dan il-mekkaniżmu ta' żblokk wara żewġ voti biż-żewġ terzi fil-Parlament, it-tielet vot jgħaddi b'maġġoranza sempliċi. Dan il-mekkaniżmu kien semmih Simon Busuttil stess għal ħatriet differenti u anki semmitu il-Kummissjoni Venezja. Soġala darben ma tuttuni kapriċċuża min-naħa tal-Oppożizzjoni l-għażliet huma tnejn. Jew li nħallu is-siġġu ta' Kummissarju għall-Standards vojt. U aħna ma nemnux li dik tkun xi ħaġa tajba għax nemnu illi dak kollha li jaqgħu taħt l-iskrutinju tal-Kummissarju għandhom jiġu skrutinati b'mod kostanti. Jew illi nisblokkaw dal-impass u tiżblokka dal-impass huwa bil-anti-deadlock mechanism. Il-Prim Ministru ġie mistoqsi dwar żewġ karigi importanti, jiġifieri l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali, u tkellem mod ċar li huwa għandu fiduċja fiż-żewġ persuni li jokkupaw dawn il-karigi. F'dan il-kuntest semma l-inkonsistenza anki min-naħa ta' fazzjoni fih dan l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. U fejn tidħol l-inkonsistenza? Darba Repubblika ma qalux konna żbaljati illi tlabna l-impeachment ta' Nadilija, ma qalux illi għandu jiġi impeached l-imħallef Spiteri Bailey għaliex id-deċiżjoni tiegħu inqalbet mill-Qorti Kostituzzjonali u ekku qatt ma kellha ssir dit talba la l-impeachment tal-imħallef Spiteri Bailey u laqqas għall-impeachment tal-Maġistrat Nadilija.